Fit-tagħlim tiegħu Ġesu tkellem spiss dwar it-talb, diġà rajna kif tagħna mudell għat-talb dik li ħana nsejħula l-missierna u x'vera b'sitt petizzjonijiet importantissimi għal ħajja spiritwali tagħna u issa jerġa' jkellimna fuq it-talb. Mattew 7 minn vers 7 sa 11. Isimgħuh. Issupplikaw u se jingħatalkom, fittxu u se ssibu, ħabtu u se jinfetħilkom. Għax kull min jissupplika jirċievi, u min ifittex isib, u min iħabbat se jinfetaħlu. Jew liema bniedem hemm fostkom jekk ibnu jissupplika ħobża inewwillu ħaġra, jew jekk jissupplika ħuta inewwillu sarpent. Jekk mela intom avolja intom ħżiena, tafu kif tagħtu qotjiet tajba lit-tfal tagħkom, kemm iżjed missierkom li hu fis-smewwiet se jagħti ħwejjeġ tajba lil dawk li jissupplikawh. Din hija l-kelma tal-Mulej. Missier, nirringrazzjawk anke kif għadna kif smajna minn Salm 19 kemm huwa kruċjali għalina li aħna nkunu attirati lejn kelmtek li nożżuha fi qlubna sabiex tagħmilna nies ta' bilħaq qorrief f'dinja li hija żbuxlata, diżorjentata, bla ebda sens ta' direzzjoni, kulħadd jagħmel skont dak li jidirlu li jutajjeb f'għajnejh, kemm neħtieġuk Mulej li inti tkellimna individwalment, tkellimna fir-ruħ tagħna dalgħodu. Nitolbuk Mulej biex il-laqgħa tagħna tkun waħda trasformanti, tkun waħda illi tħalli impatt issa u għal bqija ta' ħajjitna. Nitolbuk Mulej biex mhux biss nisimgħu b'attenzjoni, ma wkoll b'manswetudni, b'indiema fil-qalb sabiex infittxu nagħmlu skont il-direttivi tajbin illi inti tagħtina bħala dixxipli tiegħek. Dan nitolbuh f'ġiebnek Sidna Ġesu Kristu. Amen. L-ewwel tixtiequ illi bħala Kristjani tkunu jew nkunu l-kol flimkien bħal Kristjani bikrija fi żmien l-Apostli. Min qara l-Atti tal-Apostli jaf xi knisja dinamika, knisja mixowla, knisja entużjasta, nies illi kienu konvintissimi mill-imħabba tal-Alla lejhom, illi kienu jafu fil-ruħ tagħhom illi huma maħbuba minn Alla, li Alla sejħilhom għall-glorja, li Alla ħafrilhom, illi tom l-ispirtu tiegħu minn fuq, nies illi xtaqu f'kull sens li joġbu lill-Alla. Mdawrin lejh mill-idoli biex jaqdu l-Alla ħaju veru u biex jistennew mis-sema l-ibnu li għajmu mbellimwiet Ġesu li ħlisna mill-għadab li ġej. Dawma il-Kristjani tal-bidu, mimlija bl-ispirtu, pero narawhom, aħna infatti studjajna l-Atti tal-Apostli xi 3 snin ilu fil-kol flimkien, u narawhom illi s-sigriet tagħhom prattikament ma kien sigriet xejn. Kienu nies illi dixxiplinati biżżejjed biex iħaddmu ġurnata wara l-oħra 4 dixxiplini, 4 prattiċi importantissimi għal kull Kristjan. F'kull żmien u f'kull post Alla jridna li nkunu nies ta' talb, nies li nevanġelizzaw, nies li nixxierku flimkien sabiex nagħtu qima lill-Alla u nies li nħobbu il-Bibja mqazza, għaliex min ma jħobbx il-Bibja lanqas iħobb l-awtur tagħha illi tajjilna. Talb, evanġeliżmu, xirka u Bibja huma l-4 pilastri, l-4 mezzi ta' grazzja li Alla tagħna għad-dispożizzjoni tagħna, il-kol kemm aħna nistgħu inħadmuhom u iva niggarantilkom illi bil-barka tal-Ispiritu Santu naraw progress, naraw avvanz il-qudiem ma nibqgħux ikkakmati fl-istess gandott bħalli kieku ma nistgħux inqaraw minnu. Alla jridna li nkunu nies li dak li smajna, il-Vanġelu li smajna ngħadduh ukoll il-ħadd ieħor bis-sempliċità kollha. Nies illi nħobbu lil xulxin b'dik il-mħabba fraterna illi nfittxu l-kumpanija ta' xulxin sabiex il-koll flimkien infaħru u nagħtu qima lill-Alla tagħna. Nies illi llum għandna il-barka tremenda illi il-koll kemm aħna għandna l-kopja personali tagħna tal-Bibja għal ġieħna anke f'lingwi differenti u nistgħu
nirrikorru għalija fil-privatezza tad-dar tagħna, mal-familji tagħna, hawnhekk illi nisimgħuha u naqrawha u nimmeditaw fuqha. Din hija l-mogħdija għas-saħħa spiritwali tagħna. It-talb ovvjament huwa l-aktar diskuss minnhom il-koll. Fil-librerija tagħna għandna xkaffi interminabbli ta' kotba fuq it-talb. Jiena nnifsi rajt ma qas noddhom il-kotba fuq it-talb, però minkejja kollu huwa l-inqas prattikat mill-Kristjan medju illum il-ġurnata. Insibuha diffiċli huwa hija dixxilpina sfidanti ħafna li aħna noqorbu li Alla fit-talb ta' għaliex ovvjament l-għadu tagħna ix-xitan jagħmel minn kollox u d-dinja bil-pressjoni tagħha biex tfixkilna milli nużaw dal-privileġġ imbierek li aħna nżommu komunikazzjoni diretta ma' Alla il-Missier. Ġesu hawnhekk bħala li mgħallem tagħna jagħtina 3 imperattivi, 3 ordnijiet illi isamma l-istess punt bit-3 daqqiet ta' martell. Issupplikaw, fittxu, ħabtu. Huma ordnijiet illi jagħtina Ġesu diġà tagħna li hu nnifsu bħala mudell għat-talb narah fil-tul ħajtu kemm kien ifittex iwarrab mill-folla tan-nies, tajjeb jitla fuq il-muntanja, imur fl-ort tal-Ġetsemani, f'postijiet oħra fejn hemmhekk mingħajr fixkil ikun jista' jikkomunika, jitkellem mal-Missier u allura da l-istess Ġesu il-bniedem tat-talb jgħidilna supplikaw jew itolbu, fittxu u ħabtu. Naraw illi hawnhekk Ġesu qiegħed jafas fuq il-perseveranza fit-talb, li aħna nippersistu, li aħna nibqgħu fit-talb minkejja kollox, minkejja l-emozzjonijiet tagħna, minkejja illi forsi maħniex naraw ir-riżultati mixtieqa, li nipperseveraw fit-talb, Ġesu jonkoraġġina f'din il-mogħdija dejjem. Il-verbi hawnhekk issupplikaw, fittxu, ħabtu, jissinifikaw azzjoni kontinwata. Azzjoni għalhekk l-Apostlu Pawlu infatti jgħidilna b'sorpriża itolbu bla ma tieqfu. Il-ħajja tagħna ġifieri rridu niddixxiplinaw b'tali mod u maniera illi spontanjament f'kull okkażjoni nkunu fejn nkunu il-qalb tagħna tintrefa' fit-talb ta' ringrazzjament, ta' supplika fil-qosor l-Alla. Din hija l-mogħdija għas-suċċess tagħna bħala Kristjani. Min meta tissupplika jew titlob, ifisser li inti konxju ta' xi bżonn, vera? Inti konxju ta' bżonn, għandek xi ħaġa nieqsa, għandek xi ħaġa li inti teħtieġha u allura ħatfittex minejn tista' tiksibha. Normalment morru l-ħanut u nħallsu għalija, tifhem? Però hawnhekk Ġesu irrid jagħmilna konxji li aħna għandna bżonn barkiet aktar minn materjali ta' oġġetti, barkiet spiritwali. Barkiet li bihom ir-ruħ tagħna tistana issir rikka quddiem Alla. Meta nissupplikaw allura qegħdin nemmnu li Alla irid u kapaċi. Mhux biss irid u kapaċi. Se jkollok tabib li jkun bravu, però ma jkunx irid jarak, ma jkunx irid jeżaminak, vera? Jew se jkollok tabib li għandu ħafna intenzjonijiet tajba, però mbagħad mhux kapaċi jagħmellek dijanjosi tajba jew forsi jagħtik mediċina ħażina. Imma Alla tagħna u Alla kemm irid u kapaċi biex jassistina fil-ċirkostanzi kollha ta' ħajjitna. Għalhekk il-wegħda tiegħu hija li aħna nersqu kontinwament quddiem it-tron tal-grazzja biex nirċievu ħniena minn għandu u għajnuna fi żmien imwaqqat għal kull ċirkostanza partikolari. La darba temmen falla l-ħaj, kif nistaqsik temmen falla l-ħaj, aħna hekk ngħidu fil-kredu, jiena nemmen falla wieħed il-missil jista' kollox raħsamolat. Alla ħaj, Alla li hemm u allura it-talb tagħna huwa suppost ikun l-aktar ħaġa naturali u loġika. La darba Alla huwa ħaj, jismana. Infatti fis-Salmi 94 vers 9 jgħid min ħawwel il-widna ma jismax.
Min forma lajn ma jarax. Vera? Alla li bil-seta meraviljuża u ħalliqa tiegħu ifformana b'dawn l-organi kollha komplessi li jaħdmu flimkien bħala bnedmin. U tagħna l-widna u tagħna l-għajn li għandhom il-funzjoni tagħhom u jiffunzjonaw. U allura Alla li ifforma l-għajn bil-meravilja kollha tagħha x'min jista' jifhem. Kif naraw. U jgħidulna li l-għajn imbagħad tittrażmetti l-messaġġi tagħha lill-moħħ u l-moħħ jinterpreta. Min ifforma l-għajn ma jarax u min tagħna l-widnejn ewwilla ma jismaniex. Din hija l-loġika tal-Iskrittura. Ġesu jgħidilna biex infittxu, meta tfittex tkun qed titlob bil-ħerqa f'ubbidjenza għar-rieda t'Alla. Infatti fil-ktieb tal-Proverbi kapitlu 8 għandna l-erf jitkellem. U jekk għandna bżonn xi ħaġa mingħand Alla, hija proprjament l-erf. ġagbu li kiteb ittra mimlija erf. Wara t-tislima tiegħu fil-bidu jgħidilna jekk xi ħadd jonqsu l-erf, ħajtolbu lill-Alla li jagħti bil-ġenerożità kollha tiegħu mingħajr tqanċiċ, imma ħajtlob bil-fidejn. Għandna bżonn l-erf, għandna bżonn is-sena, il-kapaċità illi dak li nafu nkunu kapaċi jirnexxielna napplikawh fiċ-ċirkostanzi ta' ħajjitna, kemm fil-familja fuq il-post tax-xogħol. L-erf huwa sena illi Alla jagħtihilna kif aħna nsiru mitla tal-Iskrittura biex dak li nitalmu minn għandu nsiru kapaċi nitraduċuh f'azzjoni ġusta u qaddisa qudiemu. Allura f'dana fil-Proverbi 8 għandna l-erf, l-erf t'Alla qed jitkellem u jgħid inħobb il dawk li jħobbuni u dawk li jfittxuni bibżulija se jsibuni. Dawk li jfittxuni importanti bibżulija, b'diliġenza, mhux ta' kafkaf, mhux meta għandi aptit, imma jfittxuni bil-perseveranza, bil-bżulija. Imbagħad Ġesu jkompli jinsisti u jgħidilna illi min iħabbat, min ikompli jħabbat jinfetaħlu. Jekk verament għandek bżonn li titkellem mal-persuna fuq ġewwa, infatti band oħra Ġesu jagħtina parabola vera impressjonanti. Ta' dak ir-raġel illi f'nofs tal-lejl jiġih ħabib tiegħu mill-bogħod tajjeb u dana jinserta ma għandux ħobs xi qiegħed qudiemu fuq il-mejda bħala l-ospiti tiegħu. U allura jmur għand ħabibu tajjeb ħanejdu li kien il-ġar tiegħu u jħabbatlu. Tajjeb u xi ħabbatlu li ieħor jiftaħ it-tieqa jgħidu qallu ġie ħabib tiegħi mill-bogħod għandek xi tliet ħobżiet biex impoġġu qudiemu. U liħor qallu issa għalaqt kollox, għalaqt il-bib, bl-istanga, u li qiegħed miegħi fis-sodda ma nistax nuqum nagħtik. Imma Ġesu qal illi da illi għax baqa' jinsisti illi għandu jtuħ il-ħobs, li ieħor kellu jqum mis-sodda, jinżel fil-kċina, jiftaħ l-armarju u jagħtih mill-ħobs illi kellu. Baqa' jħabbat, baqa' jinsisti. U dina irridu nidraw nagħmluha. Alla toġbu il-perseveranza tagħna għax turi li aħna qegħdin nfittxu l-erf minn għandu u barkiet oħra bil-bżulija. Bibżulija. Mhux b'mod artifiċjali, mhux għax ħadd ieħor qed jitlob hekk. Le. Robert Hall jgħid it-talba tal-fidi hija l-unika qawwa fl-univers li għalija jċedi jaħwel kbir. Immaġinaw ftit u vera. Vera għandna xhieda l-Iskrittura kullum kien illi tgħidilna it-talba tal-fidi hija l-unika qawwa fl-univers li għalija jċedi jaħwel kbir. Ġag jgħidilna illi t-talba tal-bniedem ġust hija effettiva quddiem Alla. Kultant ma nifhmux kif, però nafu illi Alla m'għandux widneħ miżduda illi ma jismax. Għalhekk irrid inżid ngħid illi għandna nitolbu motivati b'din il-weda divina, hija weda tripla meta
jekk jiena ngħidlek, jekk ngħaddi għalik, tiġi miegħi sas-suq, qed tifhem, u inti tgħidli niġi. Imma jiena ngħidlek żgur, qed tifhem, u inti tweġibni biex vera taċċertani, żgur. Mhux hekk nagħmlu aħna, nirrepetu. U Ġesu dak li qed jagħmel, issupplikaw, fittxu, ħabtu. Allura din hija l-wiegħda divina u l-assigurazzjoni ta' Ġesu ovvjament hija imsejsa, hija mibnija fuq kundizzjonijiet imsemmija band oħra. Alla ma tanix carte blanche bħalli kieku nistgħu nimlew fiċ-ċekk tiegħu li rridu u kemm niffermaw u mmorru nsarfuh le. Alla jrid relazzjoni magħna. Alla jrid relazzjoni. Di mhix xi ħaġa ta' kummerċ, hija komunjoni bejn il-ħallieq u l-lejqa, bejn Alla l-ħaj u aħna. Allura it-talb iva, it-talb jinstema' meta nagħmlu l-ewwel ħaġa saltna Alla l-ewwel priorità ta' ħajjitna. Ġesu diġà enfasizza din, fittxu l-ewwel is-saltna Alla u l-għajxin ġust qudiemu, imbagħad wex l-oħra jiżdidulkom żgur. Il-bżonnijiet kwotidjani, il-bżonnijiet regolari li jinqalaw minn żmien għal ieħor. Dik l-ewwel ħaġa, imbagħad ukoll irridu nkunu persważi u narfu it-tjieba paternali ta' Alla lejna. Alla huwa missier. Alla huwa missier illi jader, illi iħobb, illi jifhimna, illi jissimpatizza magħna fil-qagħda tagħna. Jekk ma nix persważi minn dan, jew ma nitolbux, jew flok nitolbu l-missier nispiċċaw li nitolbu xi ħadd ieħor. Marija, l-Qaddisejn, kif infatti ġara matul l-istorja tal-Knisja. Le, aħna rridu nkunu persważissimi illi Alla huwa Alla twajjeb, Alla ġenerus, Alla li mhuwiex xħieħ milli jagħtina mill-barkiet tiegħu. Alla huwa mħabba. U allura l-imħabba tiegħu tqanqlu biex jagħmlilna l-ġid. Għalhekk Sidna Ġesu fl-istess priedka tiegħu fuq il-muntanja kapitlu 6 vers 8 jgħidilna propja hekk. Tkunux mela bħal pagani għax missierkom jaf x'jeħtieġilkom qabel ma titolbuh. Alla huwa predispost. Alla huwa aktar milli jrid biex jissodisfa l-ħtiġijiet tagħna. Kapitlu 7 vers 11 jgħidilna wkoll jekk intom mela li intom ħżiena tafu tagħtu jittajba lil uliedkom. Kemm iktar missierkom. Daħna raħu aktar quddiem. L-istess Sidna Ġesu biex ta' bilħaq ipoġġina f'dik il-dispożizzjoni kif inħarsu li Alla, bħala xi ħadd imqit, bħala xi ħadd illi qiegħed ħsibu biex jikkastigana, ħsibu biex jagħmilna ħajjitna miżerabbli, huwa missier benin, missier tat-tjieba li ma bħala. Missier illi Ġesu ta' l-istampa tiegħu dak ir-raġel illi ibnu l-ħali meta mar lura ħareġ u qabad jiġri biex janqu u għamillu festin u libislu ċ-ċurkett u taħ il-qor fil-friġlejh u għatillu l-oġol msemmen. Feraħ bih. Zejnu bil-barkiet tiegħu. Għalhekk Ġesu jgħidilna f'Ġwanni 15 vers 16 jgħidilna li mhux intom għażiltu lili, ma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u biex il-frott tagħkom jibqa' mela biex issiru dixxipli maturi, dixxipli li ta' bilħaq mixja fil-modja tal-Vanġelu biex kull ma titolbu lill-missier f'ismi jagħtihulkom. Ġesu qed jassigurana kull ma nitolbu f'isem Ġesu għan-nom tiegħu, għall-unur tiegħu Alla jagħtihulna. Aktar tard Ġesu jkompli jgħidilna u dakinhar xejn ma tistaqsuni, tassew ngħidilkom, kull ma titolbu l-missier f'ismi jagħtihulkom. Għal darb'oħra ninnutaw din il-repetizzjoni, imbagħad ikompli jgħid u dakinhar titolbu f'ismi u ma ngħidilkomx li nitlob lill-missier għalikom, għax il-missier innifsu iħobbkom. Jiena perswas illi dawn l-iżbalji u ereżiji illi nibtu matul is-sekli, illi hekk sejħa nies insara jitolbu lil Marija jew bil-interċessjoni ta' l-Qaddis jew ieħor,
Huwa propjament hawnhekk din hija l-qofol għal raġuni imorru għand ħadd ieħor u mhux direttament għax għadu mhux persważi li il-missier innifsu iħobbkom għax il-missier innifsu jħobbkom għax intom ħabbejtunu u emmintu li jiena ħriġt mingħand Alla. Dawk li jħobbu lil Ġesu Alla jħobbhom. Alla jħobbhom. Jekk ta' bilħaq għandna relazzjoni vitali, relazzjoni ħajja ma' ibnu Ġesu Alla ta' bilħaq it-bissima tiegħu hija fuqna u idejh huma miftuħa biex jatina mill-barkiet tiegħu. Irridu wkoll nitolbu skont ir-rieda rivelata tal-Alla, mhux bla doċċ, mhux kif inħossuna, imma skont gwidati minn dak li qed nitalmu fl-Iskrittura u nitolbu bil-fidi, jiġifieri bil-persważjoni illi Alla ta' bilħaq se jagħtina dak li nitolbuh. Ħafna drabi it-talb tagħna huwa pueril, huwa ċkejken, huwa immatur, huwa egoist, huwa talb żmerġ u ġabu jgħidilna illi titolbu u ma tirċevux għax titolbu żmerġ. It-talb tagħna mhuwiex skont ir-rieda rivelata tal-Alla. Għalhekk importanti illi nitħarġu fl-Iskrittura, illi nfittxuha biex nifhmu l-ħsieb tal-Alla. Għalhekk Ġesu fil-Vanġelu ta' Marku, kapitlu 11, vers 24, jgħidilna għalhekk ngħidilkom il-ħwejjeġ kollha li tixtiequ intom titolbu emnu li taqalħawhom u intom tirċevuhom. Jekk aħna qegħdin nitolbu lil Alla dubjużi jew b'mod formali jew ta' parsi, ovvjament, li Alla jaqra l-qalb tagħna u ma jistax iberkna. Hawnhekk Ġesu jgħid emnu li intom taqalawhom u ta' bilħaq tirċevuhom. Illi titlob skont ir-rieda tal-Alla. Skont ir-rieda tal-Alla. Għandna il-mudell tal-missierna, dak is-sitt petizzjonijiet li aħna rridu nirriflettu fuqhom u nitolbu skont dawk il-gwidi. Ġwanni l-Apostlu infatti jgħidilna illi b'dan għandna qalbna qawwija jew għandna il-konfidenza illi jekk nitolbuh xi ħaġa skont ir-rieda tiegħu jismana. Ma skont ir-rieda tiegħu. It-talb aktar jibdel lilna milli jibdel Alla ma jinbidilx. Ma t-talb jibdel lilna għax idaħħalna f'konformità fi qbil mar-rieda tal-Alla. U kif nafu ir-rieda tal-Alla sovran dejjem u infallibilment isseħħ. Irridu nitolbu biex talbna ikun onorat billi immantnu xirka ma' Kristu. Irridu nimxu miegħu bħala ħbieb. Ġesu qal ma sejħilkomx iktar il-sira imma sejħtilkom ħbieb. Għax dak li għarrafni l-missier jiena għarraftu lilkom. Ġesu daħħalna fil-konfidenza tiegħu. Irridna li nimxu miegħu bħala ħbieb. Bħala ħbieb. Għalhekk jgħidilna ibqgħu fija u jiena fikom. X'jiġifieri tibqa' fih? Bħalma għandek iż-żarġuna tad-dilja tajjeb illi qiegħda mqabbda mad-dilja. Appena taqtaħħa dik il-fera tajjeb tmut, tibda titbiel u tmut. M'għandix ħajja. Ibqgħu fija kontinwament. Qas ngħid ġurnata b'ġurnata, qas ngħid sija b'sija. Mument b'mument nimxu miegħu. Jibqgħu fija u jiena fikom, jibqa' fija u jiena fih, jitlob kull ma jrid u l-missier jagħtihulu. Allura rridu nitolbu wkoll mill-qalb. Alla jaf fejn hemm is-sinċerità u jaf fejn hemm l-ipokrizija. Mill-qalb, mill-bniedem ġewwieni tagħna minha ma jkollna motivi ulterjuri. Ġifieri il-ħaġa dil-barka għalfa qed titlobha. Qed titlobha fl-aħħar mill-aħħar għall-glorja tal-Alla, għall-ġid spiritwali tiegħek, għall-avvanz u l-imħabba lejn proxmu tiegħek. Ġwanni l-Apostlu fl-ittra tiegħu jgħidilna kull ma titolbu naqilgħuh minn għandu għax inħarsu l-kmandamenti tiegħu u nagħmlu dak il-ħwejjeġ li jogħġbu lilu. Allora din hija kundizzjoni oħra. Illi hekk kif aħna nimxu fih biberja Alla, tajjeb Alla ta' bilħaq imbagħad jonorana
bit-tweġibiet tajba tiegħu. Ħajja ta' talb hija ħajja b'riċeviment kontinwu ta' grazzja minn fuq. Li nirċievu grazzja kontra grazzja minn għand Alla. Kull min jissupplika jirċievi jgħidilna. Kull min jissupplika jirċievi min ifittex isib min ħabba se jinfetaħlu. Għal darb'oħra repetizzjoni li għedina hemm il-weda u jekk inti taġixxi skont dik il-weda, ovvjament dik il-weda se tkun onorata. Il-wedi tal-Alla jsibu liva u l-amment tagħhom fi Kristu. Daqskemm Kristu huwa ħaj, daqskemm Kristu huwa veru, Alla tagħna wedi kbar u prezzjużi, intom tfittxuni u ssibuni jekk tfittxuni b'qalbkom kollha. Allura, kultant aħna nirraġunaw li tlabt il-Alla għal dettalji oġġett u safenna fih bqajt ma rċevejtux. Tifhem? Għal forsi għal xi fejqan jew hekk, però ftakru dejjem fit-talb l-oħla u l-ogħla għotja minn għand Alla hija dejjem u nnifsu. Alla jagħtina lilu nnifsu fit-talb. Mhux biss il-barkit tiegħu. Alla u Alla ta' erf li ma bħal u jaf meta għandu jogħtihomna kif u x'fatta. Però dejjem u bla falliment Alla jagħtina lilu nnifsu fit-talb. U barka oħla minn hekk ma nistax nimmaġina. Alla huwa eref minna, Alla għandu pjanijiet wisq aħjar għalina u liedu milli nistgħu nimmaġinaw. Mhux taf xejn l-Apostolu Pawlu jgħid li aħna nafu li Alla jaħdem kollox għal ġid għal dawk li jħobbuh, dawk li huma msejħin skont il-għan jew skont il-pjan etern tiegħu. Anke fil-Ġeremija jgħidilna jiena naf il-pjanijiet li għandi għalikom. Xi kliem teneru għada, xi inkoraġġiment, Alla jgħidilna jiena naf il-pjanijiet li għandi għalikom. Ma pjanijiet ta' ġid u mhux ta' ħsara biex nagħtikom futur u tama. X'ix tisma' aktar minn hekk. Alla jrid jagħtina futur u tama tajba. U tama tajba. Frattant, hawnhekk Ġesu qiegħed jinkoraġġina sabiex nitolbu bla ma naqtaw qalbna bil-fidi, fiduċja filjali, ġifier bħal ta' tifel, meta jersaq quddiem missieru biex jagħtih forsi l-pocket money, biex jagħtih forsi għajnuna l-homework. Tifhem. Issa forsi mhux meta jitolbu l-pocket money dejjem ħajjed jgħid għax missieru huwa aktar għaref minnu, vera? U jista' jgħidu ma diġà tajtek. U rridek titgħallem li timmaniġġja l-ftit flus li tajtek b'mod tajjeb. Vera jew le? U din nagħmluha aħna bħala ġenituri. Aħseb wara Alla li huwa l-missier perfett tagħna. Thomas Manton il-Puritan jgħid il-fidi hija il-funtana tat-talb. Għandek fidi f'Alla, ma tistax ma titlobx. Il-fidi hija l-funtana tat-talb. U t-talb mhux xejn li l-eżerċizzju tal-fidi. Ġesu jagħtina raġuni oħra għala għandna nitolbu. S'issa rajna nitolbu għax hemm il-weda divina, weda tripla. Li jekk infittxu insibu jekk inħabtu jinfetħilna jekk aħna nitolbu jingħatalna. Imissa qiegħed jinkoraġġina mill-esperjenza umana. Qed jgħidilna ħarsu lejkom infuskom intom. Ħarsu lejkom infuskom. Waraw x'qed jiġri. X'jiġri ħin kollu fil-familji, fis-soċjetà tagħna. Il-ħajja tagħna l-bnedmin. Kif inhi? Ħarsu daqsxejn lejkom infuskom jgħidilna. Liema bniedem hemm fostkom. Qed jiċċallenġjana. Sibu li bniedem fostkom. Illi jekk ibnu jissupplika ħobża jagħtih ħaġra. Jew jekk jissupplika ħuta innewwillu serpent. Wow! Tgħidin jekk fula f'qara jkun hemm missier tant kattiv u tant degradat u tant depravat u tant ħażin u tant kiesaħ u li żgur ma jixtaqlux li senta missier da. Tifhem? U l-tifel tiegħu jitratta hekk. Tifhem? Dik l-eċċezzjoni tagħti prova kemm ir-regola tot. Ir-regola tot. Nista' nibda minn innifsi. Intom ukoll missieriet u ommijiet li għandkom l-uliet u tafu illi l-affezzjoni naturali tagħna
l-ewliedna hija maħżuża fil-qlub tagħna. Ġesu jgħidilna illi jekk aħna ġenerużi ma' wliedna u nagħtuhom għotjiet tajba kemm aktaru. Irrid jenfasizza l-abilità tal-missier illi jipprovdi lil niesu. U allura ma nix għalfejn nitħasbu u ninkwetaw. Vera, ftit qabel Ġesu kien għadu kif tkellem fit-tul dwar l-inkwiet u l-ansjetà u mamma mija x'ħajġri li għada. Ġesu għala. Ma tafux li missierkom u fis-smewwiet illi libbes il-ġilju tar-raba b'mod mill-aktar isbaħ mill-qatt kien Salamun fil-glorja kollha tiegħu. Jgħidilna u anke jitmaċċaw luni tar-raba. Nejn ġibu li kell tagħhom, Alla jagħtihom lhom. U allura għalfejn titħasbu meta għandna missier illi jaħseb fina missier illi widnejh miftuħa t-talb tagħna. Però Andrew Murray wieħed mill-awturi l-aktar renomati fuq is-suġġett tat-talb. Ifakkarna illi rridu nkunu speċifiċi fit-talb tagħna. Vera hemm talb ġenerali meta nitolbu pereżempju għas-suċċess fil-missjonijiet tajjeb, meta niltaqgħu biex nitolbu dat-tip ta' talb, jew biex Alla jbierek il-familji tagħna. Hija talba pjuttost ġenerali, però rridu nitolbu wkoll b'mod speċifiku. Isimgħu l-Andrew Murray jgħid dment illi sempliċement inferru qlubna b'qabda petizzjonijiet mingħajr ma noqogħdu attenti. Jekk kull petizzjoni hix mibgħuta blan u l-mistennija li tirċievi tweġiba. Allura ħafna petizzjonijiet tagħna ifallu. Jekk nitolbu u ma nippretendux minn Alla li jweġibna, għal darb'oħra nuqqas ta' fidi da, jew fidi dgħajfa ħanejdula hekk. Tajjeb? Allura kif tista' tippretendi? Tista' tidħol f'ħanut u tgħidlu rrid nixtri, u xejlek tal-ħanut. Xiex? Tista' tmur fuq l-iskaffu ta' battieħu, poġġi fil-basket, irrid nixtri. Xiex? Semmili, għandek lista l-inqas. Alla jridna mmorru għandu bil-lista. Alla Sinjur, b'riżorsi bla limiti. Aħna noffenduh il-Alla u ninsultawh għax nitolbu talb żgħir. Meta l-Apostolu Pawlu jgħidilna issa lil dak li kapaċi jagħmel wisq aktar milli naħsbu jew nimmaġinaw skont is-seta tiegħu li qiegħda taħdem fina lilu tingħata l-glorja bi Kristu Ġesu fil-Knisja issa u tul l-eternità kollha. Alla kapaċi. Alla jekk inti titolbu talba speċifika, iweġibha. Dejjem jekk inti tonora dawk il-kondizzjonijiet li semmejna. Jiena ilni issa 15 naħseb jiena nibgħat l-emails lil dawn tal-uffiċċju biex jgħinuni nniżżel iċ-ċertifikat tal-vaċċin għal marti. U nikteb u weġbuni, għax ktibt, weġbuni, s'issa ma nexxilix, x'taħsbu li nagħmel jiena? Meta filgħodu niftaħ il-laptop u nidħol fil-inbox. Nara finalment weġbunix bit-tweġiba sodisfaċenti, bit-tweġiba aċċettabbli li jiena attwalment jirnexxieli illi niddownloadja dan l-imbierek ċertifikat. U dana ħassejtni illa, għarrak da xen, la, għarrax qed nagħmel jiena kull darba qed nippretendi li jagħtuni tweġiba. Hekk għandna nagħmlu ma' Alla l-missier, Alla jieħu pjaċir b'dik il-mistennija fil-qlub tagħna. L-aħħar ħaġa, irridu nitolbu persważi bl-argument inkonfutabbli ta' Ġesu. Ġesu jagħtina argument tant qawwi. Jekk aħna ħażmu għadwana u naraw illi aħna nagħtu għotjiet lill-uliedna għal dak li nħobbu. Kemm aktar missiena. Jekk mel intom avolja intom ħżiena mela mill-iżgħar għall-ikbar dal-argument. Jekk intom ħżiena qed jgħidilna Ġesu, tieħdux għalikom. Hekk aħna. Aħna nies ħżiena però nafu nagħtu rigali tajbin lit-tfal tagħna kemm iżjed missierkom li hu fis-smewwiet se jagħti ħwejjeġ tajba lil dawk li supplikawh. Kif qed jirraġuna Ġesu? Intom missieriet ħżiena, inkonsistenti, kultant tonsu fid-disciplina,
ħadd ma jista' jgħid li kien ġenitur illi ma fallix. Imma Alla huwa missier perfett. Alla huwa missier perfett, omnipotenti, missier sinjur fil-għana tiegħu. U allura inħarsu lejn natura imħassra tagħna u ngħidu u xorta waħda natuha. Mela kemm aktar Alla il-qaddis, Alla twajjeb, jagħti, Alla huwa benevolenti u benefiċjenti. Benevolenti jiġifieri Alla irid jagħmlilna tajjeb. U benefiċjenti Alla attwalment jagħmlilna tajjeb. Bħala ċittadini ta' Smewwiet, bħala Kristjani, ingħatalna l-privileġġ li nikkomunikaw ma' missiera. Ejjew l-aħwa nieħdu dil-ġurnata tal-lum bħala milestone f'ħajjitna biex ta' bilħaq jekk aħna qegħdin nonqsu mit-talb ejjew ninkluduh fid-dixxiplini ta' ħajjitna. ċertu affarijiet nagħmluhom regolarment mingħajr ħsieb vera, ninħasslu kuljum, nieklu kuljum, kultant ukoll niklu żejjed kuljum. U nagħmlu ħafna affarijiet bid-drawwa. Hemm id-drawwa sabiħa tat-talb biex nitolbuh il-Alla biex jagħmlilna ħajjitna ta' bilħaq Sinjura. U jekk għadek barra mill-familja tal-Alla u Alla għalik għalkemm smajta din li Alla huwa missier, però ma tistax tgħid li tgħoddu bħala missierek. Hawnhekk hija l-opportunità sabiħa illi iva. Tfittex il-lalqut titolbu sabiex jintroduċik f'din il-familja tiegħu. Familja ta' wlied illi jafuh bħala missier. Alla li ħal inizjattiva biex attwalment minn ħdewwa tiegħu jagħmilna ħbieb tiegħu. Biex minn nies frustieri għalih jagħmilna nies għal qalbu. L-Apostlu Pietru jgħidilna illi Ġesu nnifsu refa' dnubietna f'ġismu fuq l-għoda tas-salib biex aħna mejtin għal dnubietna ngħixu għal ħaq, ngħixu għal ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom kontum fejqa. Hemm fejqan għar-ruħ ħatja. Billi nirrikorru lejn Ġesu Kristu. Din għandha tkun l-ewwel qabel kollox, qabel ma nibdew nitolbu, rridu narfu li Alla hemm maħfra miegħu. Aktar minn kollox, neħtieġu il-maħfra sija tiegħu, neħtieġu nkunu assigurati minn dik il-maħfra. Illi nkunu ċerti illi Alla ħafirli. Alla ħafirli, bħalma Ġesu ħafer dik il-mara midimba li marret b'soba u bindiema taħsillu rġlejh. Ġesu qal il-xmun li kien daħlu għalli kien għandu, għallu qed tara il-mara. Għallu meta dħalt inti ma ħsiltix riġlejja ma di ħaslithom bid-dmuħ tagħha stess. Dil-mara hija maħfura. Hija maħfura. U mbagħad dar fuqha qal la mara mu bisliem. Id-dnubiet tiegħek huma maħfura. Kapaċi ngħidu hekk. X'hemmhekk hija l-bidu ta' din relazzjoni ħelwa li għalija aħna maħluqa. Emmen fil-Mulej Ġesu Kristu. Afda fih u tkun salvat. Tkun salvat. Alla jdaħlek fil-familjarità miegħu. Issir taf u mhux issir taf dwaru, forsi taf dwar Alla mhux ħażin, jew ħafna. Imma tafu personalment. U dik tkun ta' bilħaq il-bidu, mhux biss il-ħajja tat-talb, imma wkoll ta' ħajja abbundanti, ta' ħajja rikka, ta' ħajja mbirka, kif ta' bilħaq Alla jrid jagħtina.